Insellmilkom merħba l-programm ieħor Kuxjenza. Illum huwa programm iddedikat għal tfal li jkollhom forom differenti ta' diżabilità iżda wkoll it-triq tat-tama, l-appoġġ li jirċievu mill-Malta Trust Foundation li din il-ġimgħa se tkun ukoll qiegħda tella maratona fis-27 ta' dan ix-xahar, ġifieri din il-ġimgħa biex tkompli tassisti lil dawn it-tfal. Però biex jispjegawna aħjar għandna żewġ ommijiet ta' dawn it-tfal, imma wkoll għandna l-chairperson tal-Malta Trust Foundation lill-President Emeritu Mary Louise Colero Preka. Nsellimlek u nirringrazzjak li għal darb'oħra lqajt l-istedina tagħna. Grazzi ħafna Marija. Grazzi. Nsellem naturalment it-telespettaturi numerużi ta' dal-programm. Grazzi ħafna. Magħna fl-istudju għandna lil Sara Healy kif ukoll il-Kleofa Boħaġar. Grazzi li ġejtu għaliex aħna biex nifhmu ftit minn xiex jgħaddu it-tfal u l-familji tagħhom. Inutli nitkellem forsi jien bħala ġurnalista jew l-eċċellenza biss, imma li jitkellmu n-nies illi qegħdin fis-sitwazzjoni. Ħanibda bl-istorja tiegħek. Sara, inti għandek tifel illi jismu Francesco u li għad għandu biss 8 snin u għandu l-kundizzjoni ta' cerebral palsy li kawża tagħha kontatli wkoll illi għandu problemi fil-mobilità tiegħu u anke biex ikun jista' jikkomunika u xek. Iva. Fil-fatt nixtieq ir-reġija waqt li qed tkellimna s-Sinjura Sara nġibu wkoll il-filmat ta' Francesco. Sara, nimmaġina li mhijiex faċli meta jkollok tifel, mhux faċli qatt li tkun ġenitur, ħanibdew minn hemm. Imma li jkollok imbagħad ċertu sfidi iktar ovvjament ħadd ikkawża tbatija kemm fit-tfal u anke inti bħala Spjega li ftit, Francesco minnu, ħalli nifmu ftit minnu dan it-tfajjel mill-isbaħ irrid ngħid. Francesco. Grazzi. Francesco għandu 8 snin. Malli twilet indunajna li ħajkun hemm ċertu komplikazzjonijiet u bdejna minnu fih infittxu terapiji u ovvjament l-għajnuna tal-professjonisti. Francesco kif attenti għandu problema ta' mobilità u anka ta' komunikazzjoni, pero tifel li jurina mħabba kbira ġifieri għax anka konna qed nitħaddu l-ewwel kemm iġibu ferħ ukoll magħhom daw tfal ġifieri u dik hija ċerta minnha. Francesco kien jgħid ftit kliem, mama, dedi u nanna. U ovvjament dejjem ninsistu biex noħduh terapija biex forsi naraw xi tip ta' progress u nistgħu ngħinuh min-naħa tagħna mill-iktar mod possibbli. U konna ninnutaw li jixtieq jikkomunika ħafna, imma kienet diffiċli għalih. Għax fejn sar jidħlu l-ħsara f'moħħu jaffettwatlu waħda minnhom hija l-speech. U taraħ forsi frustratek li jkun jixtieq jitkellem u jispjegalek, speċjalment forsi meta jkun muġuħ. Ħanajdlek, apparti li jkun frustratu, aħna bħala ġenituri nkunu frustrati wkoll għax ma nkunux nafu xi jrid. Eżempju, ċoċata ħansemmilek jekk iqum ma jiflaħx, ma jistax jgħidli. Jekk għandu aptit jiekol jew għandu aptit jixrob, ma kienx jista' jgħidli. Tiddejjem qisek taqta' inti u tistaqsih u tipprova teżamina kollox. Ġifieri l-komunikazzjoni ma tkunx ġas frustrazzjoni min-naħa tat-tifel biss, min-naħa tagħna wkoll, eżempju anke ġieli jmorru x'imkien u jibda jaġixxi b'mod differenti, tibda taraħ mhux jgħid komdu u jiġdu xi ħadd minn sħabek jgħidlek x'ġaralu. Tgħidlu ma nafx. Ġifieri dik jibsa wkoll għalina li ngħidu ma nafx għandu t-tifel. Allura dejjem speċi ta' dejjem f'dik id-dilemma ta' x'għandu bżonn konna. U inti bħala nimmaġina li issa matul dan iż-żmien, però tħoss jekk it-tifel ikunx tajjeb jew le, jew inkella vera tkun diffiċli biex anke xi drabi tifhem ftit x'qed jipprova jgħidlek. Le, inti mbagħad tibda, inti ovvjament tibda tifhmu iktar. Ma ġieli jkun hemm dawk il-ġranet fej ma tistax tifhem eżatt x'qed iħoss l-emozzjonijiet tiegħu. Bekk mbagħad isek dejjem tipprova tara fejn ħaddur u fejn ħaġġib ċertu għajnuna.
U jekk ma jimpurtax ngħid id-device fuq hekk kanitna. Fil-fatt ħan nistaqsikom għax it-tnejn li intom ngħatajtu dan id-device li jiswa irridu ngħidu eluf kbar ta' euro li huwa diffiċli għal kull familja bitħul medju biex tkun tista' taffordjah. U dan id-device fil-fatt rajna wkoll ritratti ta' Francesco qiegħed jużah. Jiena ma' kull familja li tkellimt għamlet differenza kbira fil-ħajja tat-tfal u fil-ħajja tagħkom. Spjega li ftit dan id-device li provditilkom il-Malta Trust Foundation kif għenkom. L-ewwel nett min-naħa tal-kliem. Eżempju, Francesco bdejna ninnotaw li malli beda juża d-device awtomatikament beda jirrepeti il-kliem li jkun hemm fuq id-device. L-aħwa ġifieri għenu biex ikun jista' jitkellem aħjar. Beda, għax qabel eżempju kien jgħid kelma. Qed naraw ħara dak huwa d-device li qed tirreferi għalih Sara, il-mama ta' Francesco. Kien fatt anke l-iskola hemmhekk qed jużaw ħabba n-numri. Ġifieri hu jużaha l-iskola wkoll. Interessanti dik. Bdejna l-ewwel esperjenzi li bdejna ninnotaw kienu li qed jużah biex jirrepeti l-kliem. U storja ħelva ġifieri ma jpurtax ngħidha kienet anka l-kelba bdiet tinduna bih d-device. Għax waħda minnhom konna eżempju ngħidulu meta jispiċċa mill-ikel konna ngħidulu finished, xi ma tkunx taf hekk ġbux l-ikel jew għax-xeba. U eżempju konna ninnotawa kienet tiġi x'nisema l-kelma finish kienet tiġi ħdejna hekk ħatara biex ħatlaqqat minn warajh. Raxxew ta' storja. U bdejna ninnotaw ukoll imbagħad anka li l-iktar ħaġa li jiena li laqtitni kienet illi bdejt nirrealizza t-tifel x'qed jifhem. X'inti ma tkunx taf hekk qed jifhem kollox. Ekku. U nirem bdejna ninnotaw li eżempju konna ngħidulu ħansifru, ħammorru ġo post partikolari u ħatkun qiegħed mmorru ġo rides u nduru postijiet ġifieri konċernati ma' dal-pajjiż. Darba minnhom ġifieri konna deħlin speech u għatlu għajdilha lit-teacher fejn ħammorru u kitbilha aeroplane, dog, mommy and daddy. U d-dog hija ride li xtaq jitla fuqha. Interessanti. Li jiġifieri mbagħad bdejt ngħid mela t-tifel qed jifhem x'qed ngħidulu. Ara xi pjaċir u sodisfazzjon tħoss. Ħankompli miegħek dal-waqt, però għandna wkoll om oħra, om Kaj. Ndussu hemm vera partikolari għatlek kemm joġobni. Kleofa Buħaġar illi għandha dan it-tifel li għandu 8 snin, għandu l-awtiżmu u wkoll għandu sfidi biex jista' jikkomunika. Spjegali ftit minnu Kaj. Kaj huwa tifel ta' 8 snin, taraħ tifel vera gustus u grazzjuż għalija. Veru gustus. Issa forsi r-reġija tellek joġbok il-filmat li għandna u anka ritratti. Kaj għandu l-awtiżmu u ma jikkomunikax. Kaj taraħ tifel normali sewwa, allura aktar hija diffiċli li tmur x'imkien bih orrajt jarawh tifel għalihom normali. Imma meta xi ħaġa ddej u jkun irid jesprimi ruħu u l-behavior tiegħu tinbidel, in-nies hemmhekk ħajindunaw għax mhux ħajikkomunika, ħajbda jgħajjat jew werżaq jagħmel is-sounds bleħnu qed tifhem. Għax qed naraħ bħalissa. U temozzjona ruħek u għandek raġun. Kaj bl-awtiżmu tiegħu wkoll dan biex żviluppa f'ċertu affarijiet, dan biex mexa, dan biex għamel affarijiet oħra. U anki biex jitkellem għadu ma jitkellimx, però bis-saħħa tad-device qed jimprovja ħafna, qed juri l-emotions tiegħu, l-emozzjonijiet. Interessanti. Eżatt, jekk ikun happy, ħajikteb happy, jekk ikun għandu l-ġuħ ħajorik x'ħajjikol. Ġifieri qed tinnaqsu dak il-frustration, il-behavior li forsi jkun qed jesprimi ruħu, id-device vera tgħinu. U koll jieħdu l-iskola. L-iskola, l-speech biex ikun jistgħu jaħdmu, nkunu nafu f'liema livell tal-edukazzjoni, x'qed jifhem u ma jifhimx. Interessanti ħafna. Eċċellenza, qed narak, għax jiena nafek, allura nħoss x'tħoss. Qed timtela b'ċertu ferħ u sodisfazzjon.
Għax jiena naf kemm tħobbtejn u dejjem hekk inti dejjem tittajn in-nies. Allura qed tħoss dak tgħid għalmenu qed nagħmel xi ħaġa tajba, u x'vera qed tgħid. Qed nagħmel xi ħaġa ta' ġid. Nagħmel ħafna aktar. Nafek. Marija, Ma meta tara li dat device li jiswa kemm jiswa dat device? Hemm 16,000 ġifieri the ranges. Għaxan iktar mollin anke iktar smajt jiena. Ejju, anke iktar, imma ir-range hekk qiegħda, ġifieri jiena dejjem di ngħidha nkompli nirrepetiha. Darba minnhom ta' tifel qalt li id-device jiswi iktar mill-karozza second hand ixtrajt. Ġifieri għamlet dal-paragun. Imma meta tisma' bħal Sera u bħal Kleofa u kumrazzjoni qabel ma' Kleofa qed ngħidilha wkoll fuq ħabib oħra tagħna li t-tifel tagħha żied ħafna fl-speech u ftit ilu batitli konverzazzjoni sħiħa fl-10 u nofs ta' bil-lejl. Laqqas rid nemmen domna d-dejjin sa' 11 u nofs għax ma stajx norqod bil-fer dak il-ħin xtaqt kieku nista' immur nivvinta xi ħaġa ħalli kull min għandu bżonnem barra emnenuh. Imma xi ħaġa li laqtitni mar intu u titkellem issa hija il-fatt min għandu tfal b'diżabilità l-isfidi tiegħu anke huma finanzjarji. Jista' jkollok pagi tajbin. Ma bl-ammonti ta' spejjeż li hemm, ġifieri ta' terapiji u ta' kwalinkwe xi ħaġa oħra, anke ċertu ikel. Ġifieri ħafna tfal fuq l-ispettru tal-awtiżmu anke ma sax ittihom li tikol int għax hemm issues ta' taste ta' tomiet. Jiġifieri mhux ħanidħol fihom għax jiena m'iniex kompetenti biex nitkellem dal-mod, imma tajjeb li kollha kemm aħna nkunu konxi hemm barra li għandna dmir kbir lejn nies bħal Sera, Kleofa u l-ħafna oħra li nafu u anke dawk li ma nafux għax għallek għatfall kollha. Għax irridu nilħu l-kulħadd, anke dawk li għadna ma nafux bihom. Jiġifieri dan huwa dmir, dan huwa il-mod ta' kif il-ġustizzja soċjali nħadmuha li aħna rridu ngħinu lil dawn il-familji li qed jagħmlu dmirhom. Ma mhux dmirhom lejhom infushom biss lej il-komunità u s-soċjetà Maltija jiena kemm it-tifel kemm Kaj u kif ukoll Francesco għalija nqishom it-tfal tiegħi jien rridhom jimxu l quddiem daqskemm setgħet timxi t-tifla tiegħi. U ħadd gost li tnejn li intkom qed tkunu tafu kemm qed jifhmu. It-tfal dawn huma tfal li għandhom ċerta intellett. Jixorbu kollox ġol iskola. L-unika ħaġa li jkun hemm is-support li jkollhom biex jikkomunikaw lura. Jiġifieri u dan huwa li dan li qed nippruvaw nagħmlu bħala The Malta Trust Foundation li dawn il-ġenituri nagħtuhom l-ispalla li jiena nemmen li fid-dmir tiegħi l-intija u fid-dmir tagħna flimkien bħala soċjetà Maltija. Ħalli tal-anqas iwensuhom ftit mill-pis li qegħdin iġorru. Imma wkoll għax dawk it-tfal għandhom abbiltajiet li jekk mhux sentuhom is-support ta' dat device dal-każ, mhux se ntuhom iċ-ċans li jimxu l-qudiem f'ħajjithom u jkollhom dinjità. Jiġifieri d-dmir tagħna huwa kbir bħala membri ta' dil-komunità ta' dis-soċjetà ta' dawn il-gżejjer. Ekku, Sara, inti kont qed tgħidli illi l-tifel il-Malta Trust Foundation mhux biss id-device, imma pereżempju semmejt illi hemm di Villa Bjanka illi nafu sadwara illi qiegħda tagħti iċ-ċans il dawn it-tfal jesprimu ruhom fl-arti tal-mużika. Għattejn ukoll bajnuna biex it-tifel jieħu għajnuna ta' terapija mill-Embrace for Diversity għaqda mhux governattiva li ġiet hawnhekk u fil-fatt il-Malta Trust Foundation tagħti s-support biex it-tifel ġifieri għalik il-Malta Trust Foundation sibta spalla kbira. Ħafna, mħabba kbira.
Għax kif qed tajt inti eżempju Villa Bianca huwa spazju sabiħ immens, huwa post sabiħ immens ta' dinjità, għax dik hija xi ħaġa oħra li inti tmur f'post li jilqak. L-istaff huma ħelwin, ġifieri m'hawnx l-ewwa tagħhom hija kbira. U Francesco, diġà eżempju qabel kien ikolli nidħol miegħu jien. Issa dal-aħħar bdejt inħalluh naqra indipendenti, l-unika terapija li nħallih waħdu fej qed jitgħallem anke jikkomunika l-emozzjonijiet tiegħu man-nies barranin, ovvjament edukaturi, ġifieri, imma m'hemmx li nitkellem għalih. Ġifieri hu x'in irid jieqaf ħajjieqaf. Jekk irid ibiddel l-istrument qed jurija waħdu. Ġifieri hu juża strumenti differenti biex jesprimi ruħu. Interessanti, U jippunta, ġifieri għax dik Francesco bħala tifel huwa tifel espressiv ħafna. U għandu s-sej tiegħu hija kbira, ġifieri hu li jrid jurik u li jrid jipprova jfehmek b'xi mod jew ieħor ħajfehmek, però ovvjament kien hemm il-frustrazzjoni jekk nistgħu nsejħula hekk ta' kif ħajikkomunika. Eżatt. U kif nafu aħna, komunikazzjoni anke f'kull tip ta' relazzjoni hija importanti. Allura speċi biex hu jikkomunika u nsib min jifmu hija xi ħaġa kbira. U bekk bid-device anke qed ngħidlek spiċċa beda jirrepeti ċertu affarijiet qed iżid fil-vokabularju. Ġifieri fejn qabel kien jgħid 3 kelmiet 4, illum il-vokabularju kiber. Għadu ma nagħmlux sentenzi imma iktar jurik ċar xi jrid u ma jridx. Sewwa, Kleofa, inti id-device, kemm ilu għandu dan it-tifel tiegħek Kaj? U x'kambjament rajt? Le rajt kambjament kbir ħafna fih. Għax anki jkun irid jurini xi ħaġa ngħid almenu d-darba naf xi jrid tax jużahu tgħid tara mela jrid hekk, mela ħantilu, jew irid hekk. So ġi xi ħaġa li hija miegħu, il-vuċi tiegħu, qed tifhem? Almenu hekk inkun daqsxejn moħħni mistrieħ ngħid tara, tonqos naqra attenzjoni wkoll minn fuqna. Qed tifhem? U kemm importanti għax meta tkun f'dawn is-sitwazzjonijiet kull ġenitur kif għadni kif bdejt trabbi dejjem diffiċli x'inhi s-sitwazzjoni, ma meta mbagħad ikun hemm sitwazzjonijiet iktar ta' sfida minn ta' ħadd ieħor fejn is-salib ikun ferm itqal minn ta' ħadd ieħor u allura ġifieri qed naħseb l-iskola pereżempju tibda tgħid it-tifel qiegħed tajjeb jew le għax peress li ma jistax jikkomunika dejjem, imma tgħid illum hemm dan id-device. Kien hemm mumenti f'ħajtek fejn bdejt tgħid ma nistax niflaħ iktar għas-sitwazzjoni? Ikun hemm mumenti dejjem, qed tifhem, ma jkollokx id-device tibda tgħid x'ġarax ma ġarax, moħħok dejjem għaddej qatt ma jieqaf il-moħħ. Tibda tinkwieta fuq l-iskola, tibda tinkwieta x'għandu d-dar, x'ala volja jkun miegħi, ġieli jien ma nifhmux naħseb wara jkun ma terzi. Qed tifhem, vera ma min ikun ħajħu ħsiebu. Imma dejjem tkun diffiċli jew jinxinhom, jiġifieri kull om tinkwieta għall-ulieda. Allura jisek tgħid rid nagħti il-100%, dan qed jieħu l-100% u xorta ġieli anki jiena niġi f'dubju xi jrid it-tifel. Jiġifieri bis-saħħa tad-device jekk ngħid tara irid jiekol jew irid jixrob jew irid joħroġ. Hekk tkun differenti, mhux tipo jirrabja jew jikpisu jrid jgħidli xi ħaġa u ma jistax jgħidha. Qed tifhem għax bess li m'hemmx ma jitkellimx. Ekku, hija ta' frustrazzjoni kbira. Eżatt. Eċċellenza, il-Malta Trust Foundation ma mhix biss devices biss. Xtaqt nistaqsik jekk forsi għandek idea, il-fondazzjoni ilha kważi 5 snin. Tajjeb, iktar? 9 snin. Issa 9 snin, żgur. Mela mar. Ekku, għandek raġun. Qed tara mek żbaljajt. 9 snin, imma daw l-aħħar snin kemm ilek President Emeritu iffukajt bil-goff il-ħidma. Kemm taħseb li jentu nies u x'inhuma l-firxa ta' servizzi li intom qegħdin toffru? Ħaniqfu l-operat tagħna fir-rigward ta' tfal u żgħażagħ b'diżabilità għax inkella il-programm. L-ewwel net thank you li qed tagħmel dil-kuxjenza hemm barra dwar
Għax għatanna parents naħseb li mhumiex aware, ma jafux biżejjed dwar x'jeżisti. Qed ngħidha din, x'inha jkolli telefonati ta' spiss fejn jisni noqgħod nispjega ċertu proċessi, ċertu servizzi, etc. The Malta Trust Foundation illum il-pilastru ħanajdu hekk ta' xogħol fir-rigward ta' tfal b'diżabilità kiber. Id-devices huma ċan kbira ta' importanza enormi. Mbagħad semmejt Villa Bianca, iċ-ċentru tal-mużika u l-arti għal tfal b'diżabilità tal-Malta Trust Foundation. Hija dana ċentru li fil-waqt li ġibilna ħafna fer, dejjem ninkwieta għandna waiting list enormi. Però nittama li forsi fi żmien sena u nofs nkunu nistgħu nieħdu lil kulħadd. Iċ-ċentru u li hu, jiġifieri l-ispazji ma kabbarx il-ħitan jew tibni x'ismu, ma jekk Alla jrid mixin lejn it-tkabbir tiegħu. Hemmhekk aħna nagħtu music therapy one-to-one. U allura għandna tfal ma jitkellmux, ma jikkomunikaw bil-mużika. Interessanti ħafna ħafna. U mhijiex li inti mela bil-forsi titgħallem iddoq xi ħaġa. Għandna tfal li jiġu hemmhekk ma tintuhom kwalità ta' ħajja qed jieħdu gost bil-mużika. Ġifieri ma nażlux id-diżabilità. Kull diżabilità, ġifieri għandek tfal b'cerebral palsy, għandek tfal li huma fuq l-ispettru, għandek tfal li huma Downs, tfal blind. Jiġifieri kull xorta ta' diżabilità aħna nemnu f'kulħadd u llum jien jekk qatt xi darba kelli prova hija għandi dil-prova kollha. Mhux jiena biss kull min jaf lilkom u l-tfal tagħkom. Inkredibbli Marija kemm kulħadd għandu potenzjal. Imma l-potenzjal joħroġ bid-the right support. Irrid ngħid ukoll li l-fondazzjoni aħna ma nħarsux lejn it-tfal u żgħażagħ mill-perspettiva medika jew psikjatrika. Aħna nħarsu lejn mill-perspettiva soċjali. U din hija xi ħaġa li verament nixtieq li kull wieħed u waħda li ngħixu f'dal-Gżejjer nibdew nemmnu fiha. Għaliex mhux l-aspett mediku u psikjatriku biss importanti jew psikoloġiku, imma għandek l-element soċjali il-persuna irridu nħarsu leha. Mod sħiħ, barra minn hekk ukoll, għas inħarsu bis-tfal u żgħażagħ aħna, inħarsu wkoll il-familja għandna family support. Ċifri għax nafu li hemm ċertu parents għadhom ishom maċċettawx jew għadhom mhux jemmnu biżżejjed fit-tfal tagħhom, u allura nagħtu anke dan is-support. Imbagħad hemm it-terapiji li naħdmu inti semmejt l-Embrace Diversity. Fatt semmew il-foundation meta ġewwa u ġifieri. Għax aħna insostnu il-tfal u nħarsu t-terapija li jom. Li tiswa ħafna flus irridu ngħidu. Immens, hija immens. M'għandniex indiema li nixtieq li jkollna aktar flus. Ħankun nistgħu insostnu iktar tfal u żgħażagħ b'dak li għandhom bżonn. Ma bħal Walk This Way hemm diversità sħiħa ta' organizzazzjonijiet u anke terapisti individwali, ġifieri li jkunu qegħdin jaħdmu ma' tfal u ma' żgħażagħ u allura aħna ngħinu b'dal mod. Aħna ma niċċarġaw xejn, Marija. U ħanerġa' indur għal dak li qed fil-bidu, kulħadd mafeċ f'dil ħaġa. Għaliex tantu l-pis huwa kbir li bil-fors trid tgħix b'ħafna kif taqbad attenzjoni. U rridu ngħidu l-familji ma jkollhomx wilt wieħed ikollhom iktar tfal. U wkoll malli inti tagħmel prezz mela qtajt ħafna nies barra. U allura s-servizzi tagħna huma mingħajr las, imma rrid ngħid li aħna rridu nirringrazzjaw l-hawnhekk lill-poplu in ġenerali, s-sekk Alla jrid fis-27 ta' dan ikonna l-maratona u konvinta li bħassoltu l-poplu Malti in-nies ta' dal-Gżejjer se jqumu għall-okkażjoni u se jkunu qed jagħtu daqqatit kbira. Imma wkoll għandna numru ta' membri tal-komunità tan-negozju li jgħinu li jenuna walla ħares ma jkunx dan għax kieku ma nistgħux noffru dawn is-servizzi. L-aħħar forsi inizjattiva fil-konfront
ta' dan ix-xogħol li nagħmlu fejn jitlu tfal u żgħażagħ diżabilità huwa l-iSport. Dina l-iSport huwa illum aħna u kollaborazzjoni mal-Paralympic Committee qegħdin nagħtu sport 3 disċiplini ta' sports lil tfal u żgħażagħ li huma neqsin mid-dawl jew severely visually impaired. Ġifieri għandna l-judo, għandna swimming u għandna l-indoor rowing. U jiena niġġenna ġifieri għax ġieli mur xi da swimming festivals, insomma, u nibda nipprova ngħid l-ismijiet ta' kulħadd f'daqqa, nibda naqbeż niġi qisni tfal, ġifieri, vera ngħidu li darbtejn mhux vera nsiru tfal u forsi wasal tal-dik l-età issa. Imma qed ngħidlek huwa ġmiel xintara it-tfal jikkompetu, jieħdu gost, u allura hemmhekk qegħdin noffru wkoll għajnuna mill-perspettiva soċjali biex dat-tfal iħossuhom aħjar fiżikament imma wkoll anke mentalment għax l-isport huwa importanti. Eċċellenza, din il-ġimgħa il-maratona jisimha għat-tfal kollha. Għaliex? Għax irridu nassiguraw li ma jkunx hemm tifel jew tifla li nistgħu nissapportjaw b'dat device ħalli jkun jista' jikkomunika tajjeb li nħalluh barra. Għax għandkom lista ta' stennija kollha dawk li aħna diġà qed naħdmu magħhom. Oħrajn li qed naħdmu magħhom u dawk li forsi sallum għadhom ma skoprewx jew ma sarux jafu bid-dib ta' support. Għandek naħseb lista però jistennew jew le? Le, aħna bħala fondazzjoni m'għandniex waiting list fejn għandu x'jaqsam id-device, ġifieri malli jiġu il-parents bir-rapport mingħand l-ACTU, il-unit fih dan l-Aġenzija Support, għax aħna niddependu minn hemmhekk fis-sens, jiġifieri it-tfal jiġu riferuti mill-speech therapist lill-ACTU, l-ACTU jassessjawhom u mbagħad u jidentifikaw li huma device, għax dawn huma devices, equipment speċjalizzat li dak li jutajpa li ma joċċa lik, ġifieri huwa customized. So, mbagħad l-ACTU jagħmlu rapport, jiġi fidej il-parents, jiġu għandna mill-ewwel nordnaw l-apparat. L-apparat ħafna drabi jiġi minn barra minn Malta. Proset, il-maratona is-sibt li ġej tibda minn filgħodu u x'hekk. Minn nofsinhar sa nofs il-lejl fuq l-istazzjonijiet kollha. Sa nofs il-lejl. Nawguralek eċċellenza. Grazzi lil Kleofa u grazzi lil Sara, grazzi li ġejtu hawnhekk, nawgural it-tfal tagħkom lil Francesco u lil Kaj u lil ġenituri kollha ta' dawn it-tfal mill-isbaħ, it-tfal huma l-isbaħ li għat jistaw jeżistu, jena li tfal veru nħobbom għax tfal ituni fat nishtiqx darba naħdem bis ma tfal jien, għax veru speċjalment ma tfal b'dizabilità, dik hija l-ħolma tiegħi fil-fatt saret. Come on board. Niġi bil-qalb kollha x'jiena tant nifraħ u tant anke meta jiġu fl-istudju jalmu lili. U noħroġ minn hawn imċekxka b'mod pożittiv ta' xi reduni għax jalmuni ħafna fil-fatt darba minnhom fl-aħħar programm li kelli ma' persuni b'diżabilità qalu li tibqax tistedinna biss fuq id-diżabilità, tilhom kemm għandkom raġun. Veru, mela tfal u persuni b'diżabilità fuq diżabilità biss jafu jitkellmu, ġifieri dejjem jalmuni u għalhekk jiena hekk nixtieq li l-karriera tiegħi darba tixxifti għalhekk biss. Jiena nixtieq nirringrazzja lill-mistednin tiegħi. Nawgura lil Malta Trust Foundation għall-maratona ta' nhar is-sibt li ġej. Grazzi lil Martin Merċi għad-direttur u l-kru tiegħi ta' cameraman fl-istudju, grazzi l dawk li qegħdin fil-control room tax-xogħol tagħhom. Jiena nerġa' nkun magħkom il-ġimgħa d-dieħla, nitlobkom issegwu l-paġina ta' Facebook ta' Kuxjenza, għamlu like, abbatuli l-kummenti għaliex bekk nkun nista' anke nagħmel iktar progress fix-xogħol li nagħmel. Grazzi nkun magħkom il-ġimgħa d-dieħla.